Quddiem folla kbira li fosta spikkaw l-ilwien tal-bandiera Maltija, il-Prim Ministru Joseph Muscat wassal messaġġ ta' moviment li tassew iħaddan il-valuri Ewropej. Waqt il-mass meeting fi Pjazza Kastilja tkellem fuq 3 pilastri li se jkunu ta' priorità għal pajjiżna fi żmien li ġej: l-infrastruttura, l-innovazzjoni u l-inklużjoni. F'jum il-ħaddiem Dr. Muscat qal li pajjiżna ma jiflaħx għal biża' u l-mibeda li jrid jiżra ħaddieħor. Inutli tilaba tal-Ewropew jekk illum tipprova tbeżza bil-barranin u tiżra l-mibeda lejn min mhux Malti. Għalulna fqajna lil Malta bil-barranin. Tafu biex fqajnija lil Malta? Bix-xogħol u bil-ġid fqajnija lil Malta. Dr. Muscat tkellem dwar kif l-iżgħar stat membru fl-Unjoni Ewropea jinsab hemm biex isib is-soluzzjonijiet taċ-ċittadini Ewropej. Bħalma hija l-kwistjoni tal-immigrazzjoni għal Dr. Muscat, filwaqt li fisser kif Malta rnexxielha tikkonvinċi pajjiżi oħra jerfgħu biċċa mill-pis li ma tabbiġ bih gżiritna għax kien ikun inġust fuqna. Saħaq li biex pajjiżna jirnexxi anke fl-Ewropa irrid ikollu nies jirrappreżentawh li tassew għandhom fiduċja f'pajjiżhom. Fuq kollox, min m'għandux fiduċja f'pajjiżu bil-fors iwarrab il-valuri tal-proġett Ewropew. Biex tagħmel suċċess mill-isħubija trid tkun temmen f'pajjiżek u mhux tgħid lin-nisa u l-irġiel Maltin huma l-agħar fl-Ewropa. Il-Prim Ministru ħareġ l-istatura ta' mexxej anke billi saħaq li bwiċċu minn quddiem huwa jpoġġi ismu fuq il-kandidati kollha li jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Huwa semma wkoll elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali li fi 23 lokalità minnhom se jsiru żgur mhux minħabba ħaddieħor li f'mossa politika ma rridx joqgħod għall-ġudizzju tal-poplu. Aħna naħdmu biex kull waħda u wieħed minnkom mill-anzjani sa żgħażagħ ta' 16-il sena li ħajivvotaw l-ewwel darba jkunu jistgħu jivvotaw. Il-deċiżjoni dwar jekk ħatħallux lil ħaddieħor tgħaddi tiegħu u tibqgħu id-dar jew le, ir-risposta se tuwa fil-25 ta' Mejju li ġej. Lil min ipprova jċaħħad id-dritt tal-vot inweġbuh fil-25 ta' Mejju li ġej. Bil-folla kbira entużjasta tisma' b'attenzjoni sal-aħħar il-messaġġ tal-Prim Ministru, Dr. Muscat saħaq li l-għażla fil-25 ta' Mejju hija ċara. L-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejn Joseph Muscat u Adrian Delija. Għalhekk ejja nkunu flimkien f'din il-prova oħra illi qed jitlobna l-poplu Malti Wawċi dal-appuntament ieħor mal-istorja ta' pajjiżna għaliex ħbib tiegħi ejja nerġgħu nkunu protagonisti u mhux spettaturi, ejja nkunu flimkien bħala Malta tagħna l-koll li qed tgħix l-aqwa żmien għaliex għawdex huwa f'qalbna, iż-żgħażagħ huma f'qalbna, il-pensjonanti huma f'qalbna, il-middle class hija f'qalbna, il-ħaddiema huma f'qalbna, il-familji huma f'qalbna, l-Ewropa hija f'qalbna, imma fuq kollox Malta hija f'qalbna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.